Allura. Allura. Oj, barra kieġobkom. Mux mal-bib imma. Lura, Allura, mela ħajaħrab. Għadu paċenzja. Għadna kollha. Matul din il-ġimgħa kelli żmien nirrifletti serjament fuq ir-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u dawk tal-Kunsillu Lokali li saru bħallum ġimgħa, kif ukoll fuq il-qagħda s-sitwazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-preżent. Naħseb li l-għal ħaġa li nistgħu nagħmlu f'dan il-mument hija li nirrifjutaw li niffaċċjaw ir-realtà. U allura nixtieq nibda billi nistabbilixxu l-fatti kif huma. L-ewwel nett, din hija l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista ma żamx il-core vote ta' 40% li kien baqa' konsolidat elezzjoni wara l-oħra anke f'dawn l-aħħar 15-il sena. It-tieni, din hija l-ewwel darba mill-1951 lawn li l-Partit Nazzjonalista niżel għal 37% tal-vot popolari. It-tielet, din hija l-ewwel darba minn wara l-gwerra lawn li d-distak bejn iż-żewġ partiti tala għal aktar minn 16 fil-Kunsilli Lokali għar għax id-distak u ta' aktar minn 18%. Is-surveys kellhom raġun. F'termini ta' turnout tal-elezzjoni ġenerali dan id-distak ifisser distak ta' aktar minn 55,000 vot. Dawk huma l-fatti. Mela ma noqogħdux nippruvaw indawru n-numri u nagħtu x-xemx bl-arbiel. Inħoss li huwa insult għall-intelligenza tan-nies tal-votanti nazzjonalisti u tal-attivisti tagħna li ħafna minnhom ġew ikellmuna matul din il-ġimgħa li nippruvaw nfinġu dan ir-riżultat bħala xi suċċess għax skont xi surveys stajna morna għar. Huwa insult għall-intelligenza tan-nies li mmorru ngħidu li kkonsolidajna l-bażi tagħna meta din hi l-ewwel darba fl-aħħar 60 sena li dik il-bażi li kienet dejjem konsolidata ġiet imxaqqa. Huwa insult għall-ħidma li saret minn tant attivisti f'din il-kampanja li kważi nifirħu li aħna it-tieni l-akbar partit f'Malta. Irridu nieqfu ndaħlu rasna fir-ramel u nieqfu nippruvaw ngħaddu żmien bin-nies. Dan ir-riżultat huwa riżultat diżastruż u rridu nsejħulu tal-jum. Tlifna t-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew, tlifna il-Konsilli Lokali kollha li kienu marġinali, tlifna siġġijiet f'ħafna konsilli oħra u tlifna konsilli li qatt ma konna tlifna qabel. Il-partit jinsab f'sitwazzjoni mwera u miegħu id-demokrazija f'pajjiżna. U r-responsabilità fuqna f'dal mument hija kbira. U għaldaqstant huwa mument li jitlob azzjonijiet drastiċi. Illi ma jsir xejn u nippretendu li kull ma rridu naqa' fine tuning jew naqa' titjib fil-marketing mhijiex option. Li għar minn hekk ikollna esponenti illi waħlu fin-nies illi ma vvotawniex jew fin-nies li ma vvotawx huwa suwiċidju politiku. Dit tkun garanzija li mmorru għall-elezzjoni ġenerali maqtwejn mir-realtà u nerġgħu nitilfu xi 60,000 vot. U dak ikun inġust fuq in-nies illi ħankunu qed nitolbuhom jagħtu sehom magħna fix-xhur u snin li ġejjin. Il-kuxjenza tiegħi ma tħallinix kwiet nistenna li l-partit jerġa' jgħaddi minn taxtira oħra li din id-darba tista' tkun fatali sabiex tittieħed azzjoni. Ilni attiv fil-Partit Nazzjonalista 14-il sena u jekk hemm xi ħaġa li tallemt mill-Partit Nazzjonalista u mill-politiċi kollha li mexxew f'dawn l-14-il sena li fihom tajt l-aħjar ta' Żużiti hija l-irġulija, id-diċenza u r-responsabilità politika. U f'dan il-mument, id-diċenza u r-responsabilità politika titlob minna reazzjoni waħda. Huwa ċar u ċar ħafna li dan ir-riżultat ikisser kull mandat u kull awtorità li kellha din l-amministrazzjoni biex tmexxi l-partit. Dejn l-isfiduċja ċara tal-elettorat, inkluż ta' parti sostanzjali mill-elettorat li dejjem ivvota lill Partit Nazzjonalista, kien x'kien il-mandat li ngħatajna mid-tesserati mill-Kunsill Ġenerali jew mill-Eżekuttiv huwa llum il-ġurnata għalija irrelevanti. Il-partit, l-attivisti, t-tesserati u l-votanti li talquna ma jistgħu jingħaqdu qatt wara riżultat bħal dan. Jistgħu jingħaqdu biss wara li l-partit jibda ħireġ minn dan l-isqaq li daħal fih. Fil-preżent, minkejja kull dikjarazzjoni ta' rieda tajba li ssir, ir-realtà hi li fil-partit hemm tliema fejn kulħadd jibża jitkellem u nħoloq ambjent tqil fejn min jipprova jikkritika jiġi ttimbrat bħala xi traditur jew xi ħadd mhux lejali.
Nemmen li l-unika mod li nistgħu nimxu l-qudiem huwa li tinħoloq l-opportunità sabiex dawk li jistgħu jagħmlu biċċa xogħol aħjar minna u tassew jistgħu jġibu l-għaqda u t-tisħiħ tal-partit u jien konvint illi hemm min jista' u min lest jagħmel dan ikun jista' jersaq il-qudiem fil-libertà. Dan mhux qed ngħidu biss bil-paroli, imma ser nagħmlu bil-fatti. Għalkemm irrid nagħmilha ċara li ma kelli l-ebda sehem u ma kont involut bl-ebda mod la fit-tfassil tal-istrateġija u laqqas fit-tfassil tal-kampanja elettorali u għalkemm illum ingħatajt ukoll vot ta' fiduċja unanimu mill-eżekuttiv, jiena xorta waħda nħoss illi għandi nerfa' responsabilità politika tiegħi bħala parti minn dan l-amministrazzjoni u għalhekk immedjatament wara l-laqgħa tal-eżekuttiv li saret illum tajt ir-riżenja tiegħi minn President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Nagħmilha ċara li din id-deċiżjoni ħadta matul din il-ġimgħa u m'għandax taqsam xejn mad-diskussjoni li saret illum dwar is-siġġu vakat mid-deputat Davis Sellini. Infatti, l-eżekuttiv kollu huwa xut illi jiena informajthom din id-deċiżjoni qabel ma biss bdiet id-diskussjoni tal-laqgħa tal-lum. Nappella ġenwinament issa illi dawk illi għandhom responsabiltajiet ħafna akbar minn tiegħi jagħmlu bħali u jimxu fuq l-eżempju tiegħi u quddiem dan l-ar riżultat politiku tal-Partit Nazzjonalista mill-werra l-hawn jippermettu li l-partit ikun jista' jimxi l-quddiem b'serenità. Kull wieħed waħda minnha ħajkun ġudikat mill-istorja jekk f'dan il-mument mexiex fl-aħjar interess tal-partit u għalhekk ukoll dan tal-pajjiż jew fl-aħjar interess jew innifsu. Dan hu l-mument fejn kull wieħed waħda minnha nuru bil-fatti jekk aħniex marbutin mas-siġġu tagħna biex nisservew fil-partit jew aħniex fis-siġġu tagħna biex inservu lill-partit. Taħseb li Dr. Adrian Deli għandu jirreżenja u tajt fuli ġifieri. Naħseb għamilta ċara illi quddiem l-isfiduċja tal-elettorat, il-fiduċja tal-eżekuttiv tal-Kunsill Ġenerali u tal-komplement tal-strutturi isiru irrilevanti. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna naħseb l-statement kien ċar u kull ma kelli xi ngħid qed fl-statement.